ieri qualcuno pensasse che Mariana Mana, uma coisa que pode chegar a uma stessa. Hanno dalle le patrino e vedas, e che per vicina Maria Modella. Che descrivi il Daniel poeta, come poesia sia un singolo tratto biografici? Scrivi, quella ħabib kbir u kompatti. Għaliex kont l-ewwel novizz tiegħu meta sar mastru tiegħi. Kellu 10 snin ikbar minni, kellu 16 sena u kellu 26 kont tifel u kien diġà professur tal-fija, professur anke bil-letteratura. Konna nitħattu ħafna għallimni ħafna. ħafna minn għandu, kemm spiritualment u koll minn lat akademiku. Ma mod partikolari spiritualment markani għaddej. Jina miexi ma miexi bil-marka tiegħu. Kenna relazzjoni naturalment personali ta' sena sħiħa, jagħmel konferenza bil-għodu oħra bil-għaxija, u per-restu kien fit. U jina daqxejn Johnny Hediner, kultant żmien, ġibir 5 minuti, għalli ħares lejja, li għajnejja, li ħares lejja. U konti rrit nifissa lejk biex jagħmel l-konferenzi. Għamlu passiġġata, nitħattu biċċa kbira fuq il-poezija wkoll. Imma mbagħad tlaqt minn novizzjat, bdejt nistudja, sifirt, ġejt lura, għamilt sentejn Malta, ġejt sifirt, fl-Università. U ġejt lura verament naf t-tizjed minn qabel. Konna nitħattu ħafna fuq il-letteratura. U nagħmel l-insistenza fuqhom, ma ħanna romba il-poeżija tiegħek kien jibżam il-kritika sensittiv ħafna, dak kien żmien morru lura fil-53 il-novizzjat tiegħi, jiġifieri qabel is-sittinijiet, il-poeżija Maltija kienet għadha ma għaddietx minn dak iż-żmien ta' renaxxenza ngħidula tas-sittinijiet. Pjuttost kien jgħaddu biż-żmien tkun poeta ieħor. Kun min jiddelika bil-Malti kien jikteb il-poeżiji. Kien hemm dak il-sens xi waħda ta' sensitività minn naħa tiegħu biex ma jwaqgħux għaċ-ċatt. U kien jibża ħafna. Perswadilu fl-aħħar tal-ħatlu moħħu li dawn il-poeżiji dawn u pubblikajna dajers tal-kart li huma dawn. Flus ma kenniex, għaddan il-Joseph Asa kien ħabib tiegħi, għamlilna dan il-disegn black and white biex ma nħallsux kulur mill-inqas u ġvera. Sibna stampatu u stampajna dan il-ħatlu tiegħu. Il-sozjalist indirizzata lilek, Professor Giuggini. X'inhi l-poeżija Maria Modella? Dejjem nisima fommu. Il-għara kien poeta Assis u bidem ħafna. Meta bdejt niskopri poeżija tiegħu x'inhi Assis għarhom programmija partecipazzjoni. Nkun narhom skoprejt li ma kienx differenti xejn professjonal tagħni. Il-bniedem li naf bħala raġel, poeta li naf bħala poeta, għalija huma l-istess. Tu kelli niġbor qosor is-sens tal-poeżija tiegħu ngħid li jekk jitkellem dejjem ma' Kruċifiss, u din Kruċifiss u fil-dejjem Kruċifiss jidil abbastanza poeżija. Questo può essere direttamente privado, ma io non so studente sul camera mia cosa. E anche poi stavo mai disegnando un livello fuori, ora sto giocando a campionato così, e resta lì, poi sta per sei, mush di capelli, poi punto.
lo scrivere essere così. La storia è poi, non lo freddo. E quindi poi davvero, nelle due, non ci scatti, diciamo su, non c'è la gravità, non c'è la D'altro, non termino poi, sei più avanti, ma posto avanti, poi ti riguarda il secondario, i greci, capellati, come gli italiani, non sta facendo Umberto Sala, Basimo, Longaretto, Monzai, era soldato, ma poi si grava se poi un libro, poi sarà senza anche si insegna a fare ora poi si seguitano la presentata la serie, bravo. Ora non vera, la cosa sta sbattita, però mi anda a fila di Tircleo, in tutte le suite, in tutte le adagio, ma non so, non c'è la mia misterizzazione. O, l'unico maso, no, semplice modo, ma c'è veramente frasi di altri mestieri. Non mi sta scegliendo, l'espressione tipica sia Abel Mamarat, ma anche c'è di spesso che può dire in realtà non mi sa. Il senso sta in genere, usare il limite tra fondamentali, che vabbè, che Marco sia, che Marco, o l'idea altri film, o il fatto di chi capace di esprimere l'intensità del gioco, melodia, ritmica, senso profondo, la musica, prima naturale, gli strofi non vedono tradizionali moderni di battuta smingo, nelle riferimenti di tradizione moderna, poi di attacco con le mostare, fare un video che la musica, le ucciare, non c'è, se ti scassi per il rock, il reggae, giusto, arriva a materiale, una cosa che conosce, perché resto male, nel medio della pezza, e non ha finito l'esaustibilità pezza, Taiba, o ancora su casa dove non era la fine quando è stato parlato del Cairo alla poi davvero recitato la prima e deve essere altri altri sono che quasi una sufficienza quasi di una enorme diciamo che ti perdo la grande senza poi si concentra su mete pessimist ربع لكن تفعل يسوي شهر مش ماشي أنا أقول عليه أبغى تغيره وقال تقسمه في المومنت تتفاس بين poesia e la origine natura romantica anche interpretazione del testo come sistema da utilizzare ma in poesia è così moderna per la nazionalizzazione da guardo sia trasmette no sta da vedere non mi può essere più schifo che trovare una canzone un po' a quella ma c'è io ma quanto che poi là in lingua o fare una vera che capace io rispetto senza almeno la mai tradizione che meglio più hello fa così tavolo e anche misterioso e enigmatico dello far poi utilizzare internazionale non ha trattamento da nuovo rappresenta l'epoca forse un vedo tempo Kieku kellna nisiltu metafora waħda minn Mariano Vella u nirriduċċuha dik l-immaġni, naħseb li nistgħu faċilment nirreferu għal metafora tal-gawija li donna tibqa' l-istess. Ma dawn il-ħafna immaġni tal-gawija madankollu hemm ukoll ir-rwol tal-qajrej li minn qarja l ieħor qed jara l-immaġni tal-gawija tinbidel mhux għax hemm din fit-test imma għax hemm din fil-qajrej innifsu. X'iżżid dwar l-apprezzament tal-gawi Vella minn dan il-att? Naħseb li l-figura tal-gawija figura ċentrali għal numru ta' raġunijiet. U hemm iċ-ċentralità tiegħu ta' dan il-gawi
Gawi tidher fil-fatt illi fuq medda ta' numru kbir ta' snin, fuq medda ta' pratikament 30 sena, Maria Novella jirrikorri sistematikament u regolarment għal din ġbija. Issa hija ġbija kif kont tajt inti, hija ġbija komplessa ħafna u hija ġbija illi titlob qari ġdid kull darba. U xtaqt nagħmel din l-analoġija. Meta ħafna snin ilu hawn numru ta' nies li jiftakru illi għamilna bħala inizjament konna ħdilna fuq Maria Novella u fuq il-figura tal-Gawi fix-xogħol tiegħu produċejna anki dokumentarju ta' nofsija. Niftakar li kont ktibt analiżi tiegħi ta' din il-figura tal-Gawi illi meta arġajt qarajta x'ilftejn kien li speċi nużaw materjali konna diġà ħdimna fuq u minħabba pressjoni ta' xogħol eċetera eċetera. Realizzajt li dan il-materjal li kont ktibt 13-il sen ilu m'għadniex inħoss affinità miegħu. Ġifieri dik il-figura tal-Gawi kif kont nara 13-il sen ilu mhijiex il-figura li nara llum. Naturalment il-poeżija baqgħet l-istess, ġibt il-poeżiji kollha li fihom hemm referenza għal Gawi u ħafna drabi hija referenza sostanzjali. Li għandek 26 poeżija, 3 minnhom huma manuskritti li huma l-pensieri tiegħu miktubin bl-Italjan, li għal-aħħar kienu rihom li konsibtom speċi fl-arkivju ta' Maria Novella li kien juħsibu Patri Giorgia Colina. Din il-figura tal-Gawi illum nara ħafna iżjed komplessa milli kont nara dak iż-żmien. U meta tħares lejn poeżija bħal issa nistrieħ, pereżempju, naħseb li tara poeżija illi fiha il-Gawi għandu funzjonijiet differenti. Jiġifieri il-Gawi jirrappreżenta lil Maria Novella, il-Gawi jirrappreżenta dak li jixtieq ikun Maria Novella, il-Gawi jirrappreżenta l-momenti l-iktar diffiċli, l-iktar momenti sbieħ ta' Maria Novella, eċetera eċetera. U hija figura illi kemm minħabba il-firxa tagħha u kemm minħabba l-profondità tagħha issir figura verament rappreżentattiva. Issa nimmaġina li jekk tisimgħu jew diġà smajtu minn titkellem għal oħrajn, hemm numru ta' figuri oħrajn li għandhom din il-funzjoni, mhux din il-funzjoni partikolari, ma funzjoni li bħal din tal-Gawi hija komplessa ħafna. U kważi meta naħseb fuqha iktar naħseb fuqi qed naqra milli naħseb fuq il-Gawija nfisha. Xtaqt nagħmel din l-analoġija li qed ilkom se nagħmilha fil-bidu aħna minn issa. William Wordsworth għandu din il-poeżija famuża ħafna li probabbilment intom il-kol tafuha li hija The Rime of the Ancient Mariner. Li fiha hemm din il-figura b'saħħitha kważi tal-biża tal-albatros. Meta kiteb dik il-poeżija li fil-fatt kitibha jew raġa' irrevedija kemm il-darba, wara li kiteb dik il-poeżija kien ivvjaġġa lejn Malta, kien għamel vjaġġ ta' 6 ġimgħat biex ġie Malta minħabba illi kif tafu kien marit, kien ukoll jieħu droga u dan il-vjaġġ ta' 6 ġimgħat mill-kesħa biex ngħidlek lejn sħana mill-Baħar Ingliż lejn il-Mediterran, lejn is-sħana tal-Mediterran, kellu numru ta' inkontri mat-tajr, fost oħrajn mal-Gawi. U Coleridge jirrakkonta f'dak il-vjaġġ, Coleridge kiteb djarju kien, u fuq dan il-vjaġġ tiegħu li inkitbu numru ta' kotba fosthom ktieb jismu b'mod naħseb interessanti ħafna, b'mod sinifikattiv ħafna, A Voyage in Vain, speċi vjaġġ għal xejn. F'dan id-djarju tiegħu Coleridge jirrifletti fuq il-fatt illi hu wara dan il-vjaġġ jew waqt dan il-vjaġġ beda jħares lejn l-albatros tal-The Rime of the Ancient Mariner b'mod differenti. Qed nitkellmu fuq l-awtur, mhux Wade Greengrass li qed jaqra il-poeżiji għax joħobbhom ta' Maria Novella, qed nitkellmu fuq l-awtur stess, il-poeta stess li qed jinterpreta x-xogħol tiegħu stess b'modi differenti. Tema li ħin kollu niddiskutu meta nitkellmu dwar il-letteratura.
Mhux il-qarrejja qed jaqraw ix-xogħol b'mod differenti, saħansitra l-poeta nnifsu li kiteb dik il-poeżija li aħna minn għalina li telaq mill-punt ta' tluq wieħed. Kif qed insemmu l-figura tal-Gawi se nitkellmu fuq it-tifsira tal-annimali Marja Novella. F'ħafna poeżiji il-poeta tal-poeta nsibu ħafna affarijiet komuni meħudin minn ħajja ta' kuljum. Iżda jieħdu dimensjoni akbar. Il-Gawi ngħidu aħna huwa eżempju klassiku ta' dan li qed ngħidu. X'tifsir għandhom dawn l-annimali fil-poeżija tiegħu u x'messaġġ jipprova jwasslilna? U taħseb li din il-ġbija ispirah biha xi ħadd jew xi ħaġa? Ħanibda mill-idea ta' messaġġ. Iktar mill-messaġġ naħseb Marja Novella esprima laqas ma rid iwassal, esprima għada. U essenzjalment hija għada tar-ruħ. Il-dinja li kien ħares leha madwaru, id-dinja tal-iktar affarijiet mundana, sempliċi, komuni, ittrasforma fl-opinjoni tiegħi fid-djarju tar-ruħ. U daqskemm tiċċaqlaq ir-ruħ tal-poeta jiċċaqalqu is-sinifikati ta' dik id-dinja. Mela fuq naħa għandek oġġett komunissimu tara kuljum, fuq naħa l-oħra għandek sinifikat li qed jiċċaqlaq kontinwament għax qed jinbidel mal-istati jinbidlu ta' ruħ il-poeta. U dan il-metodu huwa fil-fatt ir-riċetta tal-allegorija, mhux tal-metafora, mhux tal-analoġija. Jiena naħseb li Marja Novella kien espost ħafna għall-allegorija, il-metodu allegoriku anki medjevali. Mhux qed ngħid ġifieri kien jaqra l-letteratura medjevali, sempliċement kien ispirat minn dan il-metodu. U l-allegorija taħdem hekk. Fuq naħa irid ikollok tifsira li trid titrasmetti li ħafna drabi tkun trascendentali. Fuq naħa l-oħra irid ikollok rappreżentanza ta' dik it-tifsira li trid tkun konkreta. Issa aħna għandna ħafna figuri allegoriċi madwarna, kollha ġejjin mill-Medjuevu, pereżempju fuq il-qorti għandna l-istatwa tal-ġustizzja li hija mara, allura hija tangibbli, hija fiżika, konkreta, u l-attributi tagħha nafuhom il-koll hija m'għandha, għandha l-miżin u għandha x-xagħba. U dawk huma l-attributi tal-ġustizzja. Ma tarax kulur u sess u politika, tiżem b'mod preċiż u tiddefendi l-ġustizzja. Il-vanità l-istess. Il-vanità fil-Medjuevu ma kienx kunċett, ma kienet ukoll mara. Ġifieri jekk tara l-vanità fi statwa jew f'pittura se tara bħala mara dejjem bil-mera fina. Marja Novella jagħmel l-istess ħaġa bil-qadiet tar-ruħ tiegħu. Jikkonkretizzhom f'dawn l-annimali li qed insemmu. Pereżempju, il-Gawi għalih huwa dal-annimal illi dejjem ġej mingħajr tinbeda, dejjem ma jsibx il-bejta, fi kliem ieħor diġà huwa rappreżentanza ta' vjaġġ perpetwu, u meta joqrob lejn ix-xatt, Marja Novella jippreżentah f'diversi poeżiji bħala jew għasfur illi jaqa' mejjed eżawrit fil-baħar, jew inkella li hu ġej warajh iġib il-maltemp jasal mal-Gawi għax huwa rifless f'għajnejh, u l-Gawi jibki għax għadda minn dan maltemp. Mbagħad ġeneralment il-poeżija ta' Marja Novella tiżvolġi b'dan mod. Tiżvolġi b'sensiela ta' mistoqsijiet għaliex ġiet dal-Gawi. X'ġie jagħmel? X'inhu dawn huma l-mistoqsijiet tipiċi ta' Marja Novella u jweġibhom biex bija ta' Kristu imsalla bħala ġbija ta' turment. Pereżempju fil-poeżija 6-6, sħaba Gawi 6-6 qiegħda toffroq ismewiet fuq id-dilja wara qniexef tħalli ġmiel ta' dellijiet. Sħaba Gawi 6-6 qed tittajjar lejn x'imkien, għax x'imkien qatt ma nafu x'inhu minnu fejnu, bħal qed tibża minn xi ħaġa li hemm tagħha hawn imkien il-Gawi għal Marja Novella dejjem huwa prekursur ta' taqliba spiritwali u ta' biża' trement. Sħaba Gawi 6-6 dalwaqt tasal fuq l-għoljiet fejn ir-rajja jkunu jgħannu huma u jimxu mal-merħliet. Din ukoll hija tendenza tipika ta' Marja Novella. L-art fejn ikun li saq il-Gawi jew hija pastorali bir-rajja u bil-assoċjazzjoni innoċenti kollha li ġġor din ix-xena pastorali. Jew kelli hija x-xatt
bit-tfal jilagħbu. U għalhekk jistaqsi għaliex, għax ġej il-prekursur tat-taqliba spiritwali fuq xatt li huwa ideali kalm pastorali, dabba minnhom jgħid ġej il-Gawwi, il-baħar ħġieġ kaħlan, għaliex għalfejn. Jekk dawn naqrawhom bħala xbijat biss, ma tantx napprezzawhom, imma jekk naqrawhom bħala djarju tar-ruħ, nibdew nifhmu l-poeta li qed iħoss it-taqliba spiritwali ġejja. Waqt li hu qiegħed fi stat kalma, pastorali, tranquill. U din il-qagħda dawn iż-żewġ qagħdiet tar-ruħ. Marja Novella ma fehmhom qatt kif fl-opinjoni tiegħi kull nisrani tal-affarijiet tiegħu m'għandux jifhimhom. Huma l-qagħdiet l-iktar enigmatiċi tar-ruħ u għalhekk il-Gawwi jieqfa' kif qal Adrian bla tifsira, jew imut qabel tmiem il-poeżija, jew inkella jieqfa' mistoqsija, pereżempju fil-poeżija tweġiba qatt. Il-poeżija hekk tispiċċa għaliex ġie għamel dal-Gawwi tweġiba qatt. Jiġifieri anke fil-bidu tal-poeżija li qrajt, il-Gawwi huwa ġmiel imma jħalli d-dellijiet jiġifieri l-ożimora nnifisha hija magħmula mill-opposti tar-ruħ mis-sens ta' żbuħija ta' attrazzjoni ma' wkoll sens ta' biża' ta' dell. U jekk naħseb jiena jekk il-poeżiji u iktar mill-poeżiji l-annimali u l-oġġetti naturali ta' Marja Novella jinqraw b'dan mod bħala djarju tar-ruħ, nifhmu trasformazzjoni kontinwa tagħhom meta f'morfosi kontinwa in-nuqqas ta' serħan kontinwu ta' ruħ il-poeta. Nofs il-lejl. Smajt leħen ta' qambiera jingħid fil-bera itħal ta' smewliet. U l-ilħna mbieda jagħmlu s-sala ta' kniel. Stajt nisma' kwot tal-patrijiet. Fis-sema ġabru l-kwiker gerġiġin. Bdew mixin. Il-mod lejn fejn. Kienet ġilwa bla tarf ta' dawl u dija li bħala naħseb qatt ma raw ħajja. U l-miżerere beda joqrob lejl. Bdejt ngħid il-kliem kassar, dolli mitluq. Ħassejt bħal fewġa kif sħab fuq ħaddejja. Bla ma naf kif, għajnejja bġew biġmut. Fl-aħħar il-baqgħ. Kieku nara l-ħareb. Ġarrew wara ġliżżar. Patrin Wargate, x'kien jinfluwenza lil Marja Novella biex jikteb il-poeżija tiegħu? Tinżid ħaġa fuq il-Gawwi, smajna l-affarijiet sbieħ, Mem ħaġa darba saqsejtu jiena għalli Gawwi, għalli l-kelma nħobba, għalli ma nafx għalli l-ħoss tagħha. Jiġu bħal James Joyce, portrait of an artist, li jisemmi l-klim għal-ħoss tagħhom għal-kulub, id-dawwarhom jiġu fideh permezz tal-kulba. Issa, Patri Marjanx ġaru li beda jikteb ta' tifel żgħir u daħqu bih anke fl-iskola jgħidu. Kombinazzjoni dal-aħħar il-bira sibt edizzjoni ta' Dajers tal-Karti, sfuljat u imħażżes kollu ta' dil kwalità tara, ħażżes hekk, imħażżes u fih juri kemm kienet diffiċli biex ikun poeta, ta' tifel żgħir kien qabbel u l-ewwel ktieb li ħareġ kien ġismin aħmar ta' tfal li tħall fil-ħajja tiegħu x'għandha ntriċċati. Skużawni li nsemmi lili nnifsi għaliex ma nistax nitħaddet fuq u mingħajr ma nitħaddet fuq il-ħajja tiegħi għaliex hu influenzani u jien nixtieq naħseb li influenzajtu xi ftit ukoll. U ġismin tal-Karti ġieli għamilthom fuq il-television bit-tfal xenniġġjati. Kien ħabb pjaċir ħafna jarahom il-ġrieda insomma dawk l-istejjer. Imma għandu din in-nota f'waħda mill-poeżiji tiegħu miktuba wara li waslit li jittra anonima li min kitibha qalli li l-ktieb tal-poeżija tiegħi ġismin aħmar kien fi ftit kliem vavata, underlined twice. Qalli li jien mess niktib xi ħaġa aħjar, mhux poeżija d-dinja tal-bniet ta' xi kulleġġ. Għajjarni minn kien li rrid
nbikki bis-sempliċità tiegħi, nbikki bis-sempliċità tiegħi. Min kien ma qalx li ġismin aħmar kien ġabra ta' poeżija ħafifa għat-tfal, u dan kont ktibtom meta kelli bejn il-15 u 19 sena. Il-poeżija li ktibt ta' Slima meta kont ġa saċerdot kienet fir-ras tal-Kurċifiss lil-Pontini. Mela edha għal dak il-kittib biex għal dak il-kittib baxx ta' littra anonima. Il-poeżija ir-ras tal-Kurċifiss. Patri Marjan, meta ippruvajt nipperswadih biex jikteb, kien ibati minn inferiority complex tal-anġel. Ma setax joħroġ minna. Biża li joħroġ qudiem nies u biex ħriġtu għatlu inti tista' dejjem twaħħal fija. Tajt isma' dak Nobel għażilha, ma nafx għalfejn għażilha dik il-poeżija, tista' dejjem tajt hekk, waħħal fija, hu fil-każ. U fl-aħħar ipperswadejnija. Imma u ħriġna dak l-ewwel tajjes tal-karti. Naħseb tajtu xeba kbira fuq jiġifieri ninkoraġġih minn banda l-oħra jgħidu ma jistax nibqgħu riħa ta' xema u qaqbu tas-sagristija. Trid tagħmel figuri barranin mis-sagristija, tkun modern, trid timxi. Illum qiegħda tinbidel id-dinja nimbuttaħ il-barra. U naħseb li wara tajjes tal-karti poeżija tiegħu infetħet iżjed. Però hemm biex nikkonkludi, hemm xi ħaġa oħra li Patri Marjan ma tistax tifhem. Il-poeżija tiegħu hija ħajtu, hija il-vjaġġ tal-qudusija. Jiena naf għax noviċjastis kemm kien jieħu l-qudusija bis-serjetà u rid isir qaddis. Ħadha bis-serjetà ħafna. U kien jħoss ħafna d-difetti tiegħu, u allura kien jibgħati anke minn inferiority complex illa għaliex ma jlaħħaqx dak il-livell li hu jixtieq tara li jkun tant jammira Santa Teresa, pereżempju, Santa Teresa ta' Avila u San Ġwan tas-Salir kien bikla ħafna tal-mistika. Fost dawn il-poeżiji kollha, mawnet fid-djarju jien nirriferi fil-introduzzjoni tal-bella nirriferi għall-entry fil-djarju tiegħu fejn jiddeskrivi kif kellu esperjenza mistika. Professor Friġġieni, kif Patri Norbert għadu kif sema d-dossija ta' Marja Novella, kontrast lejn il-poeti tradizzjonali. Il-poeta Marja Novella kif iħares lejn it-twemmin reliġjuż? Il-poeżija minna nifisha hija forma ta' reliġjożità, u reliġjożità li mhux biss hemm dak li jidher, però dak li huwa implikat, dak li huwa suġġerit. Ir-realtà verità li waqt li aħna narbot ħafna minn ateizmu, naħseb li kif tajba fil-poeżija Maltija minn baħin ta' dan għasu snin. Marja Novella jirrappreżenta kif intqal diġà ir-reliġjon bħala mixja lejn is-sens, il-kruċifissioni. Marja Novella spessjalmenta fuq il-kruċifissioni biex fisser fi kliem dak li jaħseb. Hemm bosta periżiċità tal-elementi għal fil-poeżija x'kellna studi jgħid hekk. Meta ninfixel ma nistax nitkellem, nibda triq imġelbila tal-tbatija. Niżel idek fuq spalti u tgħid kelma. Taħseb li sqarrijiet bħal dawn għandhom konnotazzjonijiet usa anke fid-dawl li kien jinqeda bl-affarijiet ta' madwaru biex ifisser qalbi ġenerali tal-ħajja umana. Xi ħtija għandi jekk taħwit jgħidu xoftejn fil-poeżija bl-aħtija. U xewqa tiegħi ma nafx inlott fi kliem fil-poeżija wara. Irrid niftakar dawk il-kelmiet moħħi jitbikkem fil-waħx ta' skit fil-poeżija qabel. Fommi jmut qabel iwelled damma kliem il-meditazzjoni mea. Ma nafx ilix nitkellem ġewwa fil-poeżija ma nafx. Ġenna ta' kliem ġew sidri li jasal sa xoftejja tbatija biex inlisnu u demma fuq għajnejja fil-poeżija frak u frak hija huwa simbolu li Marja Novella juża kemm il-darba kemm għall-luħu kif kollha l-poeżija stess. Poeta li jistqar li mhux jitkellem. Poeta il-bniedem tas-sena tal-kelma
li jgħid li teħillu l-kelma. Kemm irridu noqogħdu attenti għal dit tifsira teħel il-kelma. Il-kelma tal-poeta teħel quddiem xi ħaġa ħafna ikbar mill-kliem. Maria Novella rnexxielu difett fiżiku kienet hemm kien iktar ma jistri iktar teħillu l-kelma wara kif smajna anke Norbert jgħid iktar isir konxju u iktar biex ngħidwa bil-mat ta' kuljum jappiġa. Dan in-nuqqas bidlu f'wieħed mill-isbaħ metafori fil-poeżija tiegħu li hija l-elokwenza tiegħu. Poeżija tiegħu it-temtil, in-nuqqas ta' kliem, in-nuqqas ta' ħila verbali u l-aqwa elokwenza jisiru l-istess ħaġa. U meta ħajjitna daw it-tnejn jingħaqdu, meta tingħaqad fl-aqwa ħila elokwenti tagħna u l-aqwa artikolazzjoni tagħna. Quddiem ġbijat spiritwali li qed jitraxxendu il-kliem. Ta' Marian Kruptos, poeta, jagħti kull jum lilu nnifsu mhux Berta, Marian Kruptos, li ġie mill-Grieg dal-krittiku, dal-li ma kritiku ma tifhmux, dal-bniedem li jitkellem bil-ħaġa mufġaġ. U fiha anqas jitkellem Maria Novella mela diġà il-vuċi tiegħu ċedija, dal-poeta li ċed il-vuċi tiegħu. Titkellem il-folla li hu jassumi li se tkun fil-funeral tiegħu. U dil-folla mill-bidu ta' poeżija verament twila, waħda mill-itwal poeżija ta' Maria Novella, mill-bidu sal-aħħar taqbad allegorija, il-gawwi, il-ġarġimma, l-erza, il-bik, l-ilma, u tirreti kollhom. Aħna smajna ħafna Norbert jitkellem fuq dal-poeta konxju ħafna milli jiġi redikolat. U dak dil-folla li qed jiktebu stess, li qed joħloqha stess, dil-folla futura ipotetika, tibda tgħid imma da x'kiteb. Dana nirraw meta jitluh flok ġarġir tal-ħerża l-allegorija tiegħu jitla' xewk. Nirra l-riħ allegorija oħra brillanti tiegħu, ir-riħ iċaqlaq qalbu. U jibda juża kull allegorija tiegħu kontrih stess bħal in-nies. Jien naħseb li tkun poeta qabel xejn huwa li jkollok din l-umiltà tremenda lejn il-kelma, lejn l-għodda li qed tuża. U taf mhux x'inti twassal bik-kliem li qed tgħid, imma x'inti twassal fejn il-kelma qed teħel. Fejn qed tieħu. Nagħlaq dal-kumment żgħir, aqraw ukoll għal dal-lejtmotiv li huwa qawwi ħafna f'Maria Novella, il-poeżija kelma. Mela poeżija li jisimha kelma, aħna ngħidu kelma meta fl-idjoma Maltija tipika. Meta rridu ngħidu isma' se nispjegalek mod ċar, se ngħidlek kelma. U f'dil-poeżija tibdek. Ġejja ma li jkun nista' nkemmel. Mbagħad ngħidlek dak li trid hija poeżija kollha sħiħa, mill-bidu sal-aħħar li minn ma riżur bil-Maria Novella tgħidlu se ngħidlek kelma dak li trid. Imma mhux issa. Għax issa id-dar tiegħi erqed bl-arar, ħirġa l-amara, ħirġa s-sodda, ħirġa l-mejda jgħid. Issa immaġinaw kif jista' jkun bniedem mara ħabbatlek meta ħireġ dal-arar, xejn jerek tal-bniedem. Dik hija allegorija oħra ta' burraxka spiritwali li għaddej minnha u Maria Novella li qed jammetti waqt dal-burraxki jien ma nistax nitkellem. Straordinarjament jikteb poeżija fuq il-fatt li ma jistax jitkellem. Kumment tal-dokumentarju dwar Maria Novella, qed ikkummentajt li f'dan il-poeta aktar minn xi poeti oħra hemm attenzjoni partikolari għall-forma. Donnu l-poeta kien konxu ħafna minnha. Dan l-element kif jixref fil-poeżija ta' Maria Novella. B'xi mod jirrifletti l-faxxinu li kellu l-immaġni tal-rawi. Fil-qosor, niftakar meta kont iddiskutejt dan il-punt ħafna snin ilu ma' Patri Norbert, kien qalli li għalih dawn l-ispazji bejn l-istrofi, it-qasim tal-istrofi, u kien jipproduċi ħafna mill-poeżiji tiegħu b'dan it-tip ta' mod. Din il-poeżija jisimha pettijiet. Din il-forma mhux tas-sotu ħanajtek tirrappreżenta l-inċertezza tiegħu. Jien naħseb li hemm elementi oħrajn apparti l-inċertezza, naħseb li hemm sens qawwi ta' moviment, naħseb li hemm sens qawwi ta' spazji ta' vojt, naħseb li hemm element ta' silenzju, ta' riflessjoni. Anki ta' ksur, ta' dik il-forma, dik l-istruttura riġida ħafna, tal-versi regolari, tal-rima.
illi hu kien tant mallem kbir tagħha. U li tant kien konxu minna li f'poeżiji differenti fost oħrajn naħseb biex immur. Le, issa, skużami, qed nirreferi għal issa, poeżija qasira jisimha issa. Jurik illi jaf il-versi eżatti kif għandhom ikunu. U mbagħad ikisser dik il-forma u jagħmilha ripetutament. Prost Friġieri fil-dizzjonarju ta' termini letterari jirreferi għal dawk li jisejħilhom il-versi mħaltin. Maria Novella juża ħafna versi mħallat. Ġifieri jaqbadlek versi tas-7 tal-11 u versi oħrajn u jpoġġihom flimkien fl-istess poeżija. Ġifieri għandek bniedem illi huwa konxju immens tal-forma, tal-istruttura. Ħafna nies kienu jirrakkuntaw li fosthom Marija kemm kien puntwali. Kien immaġinaw li eżattament bil-maqlub. Xatt kienet jispjegali illi kien jott il-passi biex jasal eżatt fil-ħin, dik it-tip ta' eżattezza. Imma din l-eżattezza mbagħad naħseb jiena hemm kontrija, hemm din il-forza maġika naħseb jiena li s-saħħar li ma tistax tliġġimha. Prost Friġieri qabel qal li l-Gawwi huwa il-fuq mit-tifsira, jien verament naqbel ma' dan. Ġifieri hemm ħafna tifsira u fl-istess ħin il-Gawwi huwa l-fuq mit-tifsira. Allura f'din ir-riġidità, f'dawn il-poeżiji fosthom din fejn jissemma l-Gawwi li għandek struttura partikolari ma fl-istess ħin pjuttost riġida, fl-istess ħin għandek din ir-ruħ poetika, għandek dan il-bniedem li qed jisplodi. Hekk nimmaġinaw jiena b'ħafna enerġija poetika, b'ħafna enerġija metaforika, illi għalija tirrappreżenta dik l-enerġija, il-forza speċjali tal-poeżija tiegħu. Jiena għalija huwa poeta verament kbir, ġifieri jiena vera meta naqra l-poeżija tiegħu inħoss ħaġa verament speċjali u mhux qed ngħidha għax illum huwa il-jum biex tajt dawn l-affarijiet. Kumment tal-aħħar, Bernard kienet jirreferi għal poeżija li toġobni immens għal funeral ta' Mariam Kruptos poeta, li fiha jsemmi anki sistematikament tista' tgħid il-kodba tal-poeżiji tiegħu kollha apparti x-xbijat ewlenin tiegħu. Jiena nissuspetta, ħan nispiċċa b'dik. Jien nissuspetta li f'dik il-poeżija jew aħjar iktar billi jien nissuspetta jien inħoss li f'dik il-poeżija minkejja il-forma verament strutturata tagħha u minkejja din l-awtoronija qawwija kważi autosarkasmu kważi. Fl-istess ħin jien inħoss li f'dik il-poeżija hemm stqarrija kburija ħafna ta' poeta.